Meta wieħed isemmi lil Charles Micheli, kulħadd jassoċja dan l-isem mal-ħidma fil-qasam soċjali. U l-awgurju tiegħi li l-ispirtu soċjali ġenwin li kien jidher fil-ħidma ta' Charles Micheli jibqa' fostna. Sostna dan l-Arċisqof ta' Malta, Monsignor Charles Cicluna, meta l-ġimgħa wara nofsinhar kienet inawgurata d-dar li ġġib isem Charles Micheli fil-Mosta. Id-dar mamra b'12 sodda se tkun qed toffri servizzi residenzjali fl-aħħar fażi ta' programm ta' riabilitazzjoni mill-vizzju ta' droga immexxi mill-Caritas Malta. Charles Micheli li ddedika ħajtu għal ħidma fil-qasam soċjali mod partikolari fil-ġlida kontra l-faqar miet għall-arrida xaru nofsilu fl-età ta' 68 sena. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll l-armla ta' Charles Micheli, il-Kummissarju għat-tfal Pauline Micheli u bintom. L-Arċisqof sellem ukoll il-Monsignur Victor Grek li kien il-pjonier f'dan il-qasam u ringrazzja b'mod partikolari lill komunità tal-Mosta, speċjalment il-ġirien li laqgħu lir-residenti ta' din id-dar bidejhom miftuħa. Il-Kap Eżekuttiv ta' Caritas Malta Leonid McKay qal li transizzjoni mill-programm ta' riabilitazzjoni għal ħajja lura fil-komunità huwa wieħed ta' importanza kbira. Dan iż-żmien b'mod partikolari l-ewwel sentej huwa wieħed kruċjali. U qal li jekk dawn l-ewwel sentej jgħaddu b'wiċċ il-ġid, iċ-ċans li wieħed jerġa' jaqa' fil-vizzju jonqos drastikament. Leonid McKay ringrazzja b'mod partikolari lis-sorijiet tal-Karità ta' Sant'Antida li offrew id-dar fil-Mosta sabiex jingħata dan is-servizz. U ringrazzja wkoll il-Gvern li se jkun qed jgħin finanzjarjament billi ħallas l-ispejjeż ta' tħaddim ta' din id-dar. Anke il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Falzon sellem il-memorja ta' Charles Micheli u qal li l-Gvern se jkun qed jgħin lid-dar b'finanzjament ta' madwar 200,000 euro fis-sena. U qal li l-Knisja qisieħeb importanti fil-ħidma soċjali. Michael Falzon qal li l-budget tal-proġetti ta' Public Social Partnership mal-Knisja u ta' madwar 3 miljun euro fis-sena.